Odwa ta' festa, għaqda u ta' ġabra kif il-Malta Autism Center organizza attività sabiex titqajjem aktar kuxjenza l-kondizzjoni tal-awtiżmu. L-attività kienet organizzata fl-Oak Tree Circle fil-Park Nazzjonali ta' Taqali Billan li jitqajjem aktar arfin dwar din il-kondizzjoni fil-waqt li kienet ċelebrata wkoll ir-reżiljenza u l-kisbiet ta' dawn l-individwi. Għal l-attività attendit is-Sinjura Anne-Marie Grek akkumpanjata mix Shadow Minister Graziella Gallia, responsabbli mill-inklużjoni s-settur tal-volontarjat. Il-tema għal din is-sena kienet When Inclusion Becomes an Illusion, meta l-inklużjoni ssir illużjoni. Kienu posta dawk li avviċinawhom fejn ġew diskussi x'inhuma l-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet ta' persuni awtistiċi filwaqt li jkunu diversi l-persuni li qasmu magħhom l-isfidi li ta' kuljum ikollhom jaffaċċjaw. Na filwaqt li l-ġurnata kienet waħda varjata mhux biss permezz ta' attivitajiet iżda wkoll bi preżentazzjonijiet minn speċjalisti fil-qasam u irwiet minn artisti lokali.